Il-kap nazzjonalista Adrian Delija ddikjara li mhux se jitlob l-ebda apoloġija lil poplu Malti u lil Prim Ministru wara li l-Partit Nazzjonalista għamel kampanja fuq il-gidba Igrant. Delija għamel din id-dikjarazzjoni meta ħareġ mill-qorti wara l-imħallef Robert Manjon ċaħat it-talbit kollha li għamel sabiex jiġi ppubblikat ir-rapport sieħ tal-inkjesta Igrant. Titlob apoloġija lil pajjiż Dr. Delija. Ħanibqa' nagħmlilek din il-mistoqsija, dan huwa kasser. Jiena m'għandi xejn fuq xiex nitlob apoloġija. Fl-2017 il-blogger Daphne Caruana Galizia allegat li l-kumpanija Igrant tal-Prim Ministru martu. Li l-leminija tal-kap nazzjonalista Pier Portelli iddepożita l-qorti dokumenti b'firem falsifikati sabiex issir din il-gidba fil-konfront tal-familja Muscat. Il-gidba Igrant għaddiet lil pajjiż minn reperkussjonijiet kbar, tant li mara l-elezzjoni ġenerali. Iżda Adrian Delija għal darba tnejn iddikjara fisem il-Partit Nazzjonalista li m'għandux għax jagħmel apoloġija lil poplu Malti. Ħadd titlob ġifieri apoloġija. M'għandix fuq xiex napoloġizza. Ma' dikjarazzjoni ta' Delija ingħaqad l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Fuq Twitter Busuttil, wieħed mill-protagonisti ewlenin f'din il-gidba, talab lill-Prim Ministru biex jieqaf jagħmilha tal-vittma dwar il-gidba Igrant. Minkejja l-konklużjoni tal-inkjesta indipendenti, Busuttil kien qal fil-Parlament li jibqa' jemmen lill-kumpanija Igrant tal-Prim Ministru. Jien u eluf kbar ta' nisan barra konna għadna u nibqgħu lill-kumpanija Igrant hija tiegħu. Intant il-kawża li tilef Delija ħolqot paniku kbir fil-Partit Nazzjonalista. Fid-9:15 filgħodu Adrian Delija derdieħel fawla 19 flimkien mal-avukat tiegħu Vincent Gallia u s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Preżenti kien hemm ukoll id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzoppardi li beda jiltkellmtejn ma' Delija. Iżda malli l-imħallef beda jara parti mill-konklużjoni tas-sentenza, Azzoppardi derlebet il-barra mill-awla. Barra l-qorti nġablu wkoll xi partitari nazzjonalisti rip Adrian Delija li kellhom aspettattivi għolja ħafna. Iżda d-deċiżjoni marret lil mill-impressjoni li natalhom. Adrian Delija dam 3 kwarti biex tfaċċa fuq l-adba tal-qorti għall-ewwel reazzjoni tiegħu. Fost dawk li tilfuha bil-kbir u kienu rrabjati ħafna d-deċiżjoni tal-qorti kien hemm is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Huwa ma felaħx jidher wara l-kap u der jistaħba wara l-kolonni tal-qorti. Iżda Pooley ġi jiġri u mbotta kemm felaħ x'inra lil Crew ta' One News jistaqsi lil Adrian Delija. Important importanix. Le, mhux se important. Ħadd titlob apoloġija. Diġà weġibtek m'hemm xafej. Minuta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.